Qegħdin hawnhekk quddiem il-fera tal-HSBC f'ta' Sliema, waħda mis-sitt ferat ta' dan il-bank lokali li ser ikunu qegħdin jingħalqu sa Marzu tas-sena d-dieħla. Din il-fera hija waħda mill-iktar ferat ta' dan il-bank li hija frekwentata mill-anzjani li jgħixu f'din il-lokalità. Barra din il-fera ħajkunu qegħdin jingħalqu wkoll il-ferat tan-Naxxar, Santa Venera, l-Imsida, Ħalluqa u Ħattart. Il-bank HSBC ħabbar ukoll il-fera fin-Nadur u x-Xarawdex ukoll si joffru servizzi mnaqqas bl-appuntament. L-istess il-fera fuq il-kampus tal-Università li se tkun qiegħda topera servizzi mnaqqas mit-30 ta' Ġunju li ġej. Il-kontijiet li kienu f'dawn il-ferat se jimxu fl-eqreb ferat. Id-deċiżjoni li jingħalqu sitt ferat tal-HSBC f'pajjiżna mistennija tħalli impatt fuq il-ħaddiema li biftehim mal-Union tal-Bankiera se jkunu offruti skemi ta' terminazzjoni tal-impjieg u rtirar kmieni. Jintlaqtu wkoll il-klijenti l-aktar dawk anzjani li kienu jirrikorru f'dawn il-ferat viċini djar tagħhom. Il-bank qal li d-deċiżjoni ttieħdet wara ħafna konsiderazzjonijiet bil-għaqal u skont l-imġieba dejjem tinbidel tal-klijenti. HSBC Malta qalet li l-għeluq tal-ferat qed isir skont id-deċiżjonijiet tal-grupp fuq livell internazzjonali immirati biex itejbu l-effettività organizzattiva u jnaqsu l-ispiża. Fix-xhur li għaddew dan il-bank iddeċieda li jkeċċi ma' 300,000 impjegat madwar id-dinja kollha. Dan minkejja l-sena li għaddiet l-istess bank għamel profitt globali ta' 7 biljun lira sterlingna. Meta l-HSBC ġie f'pajjiżna kien intqal li kienu se jiżdiedu l-impjiegi u kienu se jinħolqu opportunitajiet ta' xogħol għal Maltin barra minn xtutna. Il-beħ tal-Midmed Bank li l-HSBC lejn tmiem is-snin 90 kien ġab miegħu kontroversja qawwija b'ħafna jesprimu l-opinjoni li l-Midmed Bank kien imbieħ bi prezz baxx.